L-Air Malta tagħmel telf ta' 30 miljun euro fis-sena. Spiża kbira li għandha l-Air Malta huma s-servizzi li tixtri mill-MIA li sa issa swewa mal-150 miljun euro. Is-soluzzjoni prinċipali għall kriżi finanzjarja fl-Air Malta tidher li jiġu terminati l-impjieg ta' 511 il-ħaddiem. Iċ-Chairman il-ġdid tal-Air Malta Louis Farrugia jammetti li l-ispiża tas-salarji ta' dawn il-ħaddiema huma biss biċċa żgħira mill-ispejjeż li għandha l-Air Malta. Total huwa ta' 30 miljun. Issa biċċa biss ġejja min-naħa tal-spejjeż tal-ħaddiema, l-oħrajn għandhom jiġu mis-servizzi. Jaħdu għas-sitwazzjoni li tinsab fiha l-Air Malta hemm id-deċiżjonijiet żbaljati li ttieħdu fil-passat fosthom ix-xiri tal-RJs u l-kuntratt mal-Azzurrer. Kuntratti li telfu lill-Air Malta somhom kbar ta' flus. Is-sitwazzjoni li ovvjament ili għax Malta forsi ma kienetx taġġastja ruħha ma' żminijiet u mal-suq tal-low cost ta' kollox. U din is-sitwazzjoni li qed niffaċċja jien, ma nistax żgur nitkellem fuq il-passat. Louis Farrugia qal li huwa jaċċetta l-fatt li l-pjan ta' ristrutturar l-Air Malta qed jitlob affarijiet simili fil-każ tal-Low Cost Airlines. Qal li ma jfissirx li l-management appuntat u l-bord se jaqblu 100% ma' dawn l-ideat.